Fi triq Villambrosa l-Ħamrun l-anzjani issa jistgħu igawdu minn ċentru ta' matul il-jum aktar modern. Dan iċ-ċentru li jaqa' taħt il-kappa tad-Dipartiment tal-Anzjanità Attiva u l-Kura fil-Komunità mhux biss huwa aċċessibbli għall-anzjani iżda wkoll mammar b'dak kollu li jeħtieġu. Dan kien xhieda fil-kummenti li tawna l-anzjani li kienu preżenti waqt żjara li għamel il-Ministru għall-Anzjanità Attiva Joe Etienne Nabela f'dan iċ-ċentru rinovat. Nixtieq nitlaq lej id-dar għax inħossni ferħana ħafna. In-nies kollha ħelwina u l-helper vera jgħinuna. Issa bellezza ġie u għal-qalbna ħafna. Sabiq ħafna li niġi xi sentej u nieħdu pjaċir u ma jonqosna xejn. Nirrikjaraw ruħna ħafna ħna u nieħdu pjaċir, għandna min jieħu ħsiebna ħafna, nilagħbu daqsxejn tombla, nagħmlu daqsxejn exercises, impaċċ ftit u ngħadduha. Dan ir-rinnovar li tlesta fi 3 xhur sar mill-handyman li jżuru r-residenzi tal-anzjani biex isewwu xi ħsarat li jkollhom. Il-Ministru għall-Anzjani qal li dan iċ-ċentru jara xelta ta' attivitajiet fosthom l-eżerċizzju fiżiku. Irrinnovajnieh kif qed taraw tibjid l-art li iktar iġienika, bathrooms, uffiċini, kċina, sistema ta' air conditioning. Jiġifieri hawnhekk saret biċċa xogħol tajba, saret biċċa xogħol in-house b'investiment ta' 35,000 euro. Il-proġett sar fi żmien 3 xhur. Il-Kap Eżekuttiv tad-Dipartiment tal-Anzjanità Attiva Renzo De Gabriele qal li dan huwa wieħed minn kullana ta' ċentri u postijiet li qed jiġu tranġati għal benefiċċju tal-anzjani Maltin u Għawċin.